Il-Kunsillier ta' Tas-Sliema Pierre Portelli, persuna qrib ħafna tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia, irriżenja mill-kariga ta' President tal-Kulleġġ Kunsilliera Lokali Partit Nazzjonalista. U ħabbar ir-riżenja tiegħu fuq il-profil ta' Facebook fejn tax jifhem illi ħin ħieles illi għandu jrid jibda jqattaw għal affarijiet oħra importanti f'ħajtu minflok imexxi din il-fera tal-Partit Nazzjonalista. F'email indirizzata lil kap Nazzjonalista u s-Segretarju Ġenerali Clyde Puli għallilhom illi kienet jirriżenja b'effett immedjat mill-kariga ta' President ta' Kulleġġ Kunsillier Lokali tal-Partit Nazzjonalista. Din id-deċiżjoni ħadta bl-aktar mod responsabbli u seren fid-dawl li jiena ma nħossx li għandi ħin biżżejjed biex inkompli nagħti semi f'din il-fera, kiteb Portelli. Ir-riżenja tiegħu ħasdet lil diversi esponenti nazzjonalisti minħabba l-ħbiberija li kellu mal-kap nazzjonalista, użda ma setgħux jifhmu kif abbanduna l-kariga f'sajf mill-aktar jaħraq għal Adrian Delia. Fil-fatt, is-sorsi tagħna fil-Partit Nazzjonalista qalulna li ma jeskludux li Portelli seta' kellu xi forma ta' disgwit ma' Delia u nżamm kollox mistur fl-uffiċċju tiegħu tad-Dar Ċentrali biex jipprova jikkalma l-affarijiet u jġib li l-Partit Nazzjonalista jiffunzjona ta' partit fl-oppożizzjoni. Ir-riżenja ta' Pierre Portelli tingħaqad ma' qatt ta' esponenti oħra li matul dawn l-aħħar ġimgħat irriżenjaw mill-kariga tagħhom fil-Partit Nazzjonalista. Fosthom kien hemm Mark Anthony Sammut li rriżenja minn President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista u David Stellini li rriżenja minn Deputat u President tal-Amministrattiv wara telfa kbira li ġarrab il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Fl-aħħar xhur irriżenja wkoll Pierre Portelli minn kap eżekuttiv tal-Midja Nazzjonalista u David Camilleri irriżenja minn Teżorier tal-Partit. Żewġ riżenji li seħħew f'mument ta' disgwit bejn il-fazzjoni ta' Adrian Delia u l-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil, filwaqt li n-numru ta' kunsilliera u membri irriżenjaw mill-Partit Nazzjonalista, fosthom Norman Vella u Herman Farrugia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.